Kienet ippubblikata ordni ta' konservazzjoni b'emerġenza mill-Awtorità tal-Ambjent u Riżorsi li permezz tagħha ingħalaq l-aċċess għat-tieqa ta' Dwejra. Il-kap eżekuttiv tal-istess awtorità Ruben Abela spjega kif l-aċċess issa huwa ristrett kemm mill-art kif ukoll mill-baħar. Prattikament huwa l-inħawi ta' fuq it-tieqa, ġifieri meta wieħed jitla' fuq it-tieqa hemmhekk hemm aċċess ristrett li n-nies issa ma jistgħux jitlu f'dak l-ispazju, kif ukoll qed inħarsu mill-lat min-naħa tal-baħar, il-livell tal-baħar ma jistax isir traġitt bid-dajjes jew jidħlu n-nies taħt it-tieqa. Waqt konferenza tal-aħbarijiet kien spjegat li l-ordni għandha perjodu ta' 6 xhur li matulhom se jkunu stabbiliti bidliet fil-liġi biex ikun hemm iktar ħarsien taż-żona. Preżentament, nies li jkunu Dwejra jistgħu jirrapportaw il-legalitajiet u min jinqabad jeħel multi li jibdew minn €1,500. Timmy Gambin, iċ-chairperson ta' Dwejra Steering Committee, spjega x'qed isir biex kulħadd ikun marraf sew b'din l-ordni l-ġdida. Bħalissa qed isiru signs ġodda li jispjegaw x'inhi il-conservation order, x'inhuma l-implikazzjonijiet tan-nies li ma jobdux il-conservation order. Ħaninstallaw serje ta' bollards fuq il-border li tiddilinja l-area. Gambin qal ukoll li bħalissa ikunu evalwati 3 rapporti li saru minn 3 esperti b'rabta ma' Dwejra. Il-Ministri tal-Ambjent, tat-Turiżmu u Tawdex se jingħataw preżentazzjoni u numru ta' rakkomandazzjonijiet u minn dawn it-tnejn il-Ministri għandhom jaslu għal deċiżjoni fuq il-futur taż-żona. Teżisti wkoll idea li fuq il-post ikunu stazzjonati nies 24 siegħa kuljum u li jistgħu jimmultaw lil dawk li jiksru lill-liġi dak il-ħin stess mingħajr il-bżonn ta' proċeduri legali. Il-Ministru għall-Ambjent José Herrera rrimarka li Dwejra jew ukoll sit ta' Natura 2000. Fisser kif Malta hija l-iżgħar pajjiż li għandu siti ta' Natura 2000 għad-daqs tiegħu, siti li huma mifruxa fuq medda ta' 13.5% tal-pajjiż kollu. Il-Ministeru tiegħi għadu kemm approva il-management plans ta' Natura 2000 sites li kienu l-hom ġejjin snin, però tlestow, skont il-liġi jiena kelli napprovhom, studjajthom, approvajthom, però għadni ma pubblikajthomx. Għaliex? Qabel ma nippubblikahom rrid ikun f'pożizzjoni li nibda nimplementa.